Jekk is-soċjetà tibqa' ma tifhimniex ser imbagħtu aktar hekk sostna Joseph Busuttil, chairperson tal-Malta Association of Crohn's and Colitis, fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tal-Inflammatory Bowel Disease. F'intervista ma' Net News, Joseph Busuttil saħaq illi hemm il-bżonn li f'pajjiżna jkun hawn aktar għarfien fuq din il-kundizzjoni. Importanti li din l-nies tkun rikonoxxuta sew għaliex aħna għandna bżonn is-soċjetà li tifhimna. Jekk is-soċjetà ma tifhimniex se nbagħtu iżjed. Joseph Busuttil qal li bħala assoċjazzjoni qed jaħdmu sabiex ikun hawn aktar faċilitajiet għal dawn il-persuni bħal qbija tal-pajjiżi Ewropej. Filwaqt li faħħar it-tobba f'pajjiżna li jaħdmu qatih huwa appella sabiex ikun hawn infermiera u psikologi aktar speċjalizzati f'dan il-qasam. Għaliex aħna nbagħtu ħafna anke fis-silenzju psikoloġikament. Meta tara illi s-soċjetà ma tifhmekx mhijiex ħaġa sabiħa. U allura importanti li s-soċjetà tifhimna u jkollna dawn il-servizzi, dawn il-faċilitajiet kif hemm wara kollox f'pajjiżi oħra biex aħna ngħixu ħajja pjuttost aħjar. Fid-dawl tal-imxija tal-COVID-19 f'pajjiżna, Joseph Busuttil saħaq illi persuni li għandhom il-kundizzjoni tal-IBD jridu kemm jista' jkun iżommu l-attenzjoni. Il-fatt li aħna l-immune system tagħna tkun baxxa meta qegħdin nieħdu dawn it-tip ta' mediċini, marda bħal COVID-19, virus bħal COVID-19, nibbukjawh malajr u jista' jagħmlilna ħafna ħsara. Noqogħdu ħafna attenti. Nibqgħu ġewwa għaliex il-virus nistgħu noħduh malajr iktar minn ħadd ieħor u jekk noħduh imbagħtu ħafna. Joseph Busuttil saħaq illi ġala darba l-imxija tasal fit-tmiema l-awtoritajiet għandhom ikollhom pjan ċar għal persuni illi bħalissa qed jiġu meqjusa bħala vulnerabbli. L-awtoritajiet tagħna għandhom ikollhom a proper exit strategy u vera biex naraw kif sa noħorġu minna din għalkemm qegħdin nisimgħu anke fuq rilass ta' ċertu miżuri li kienu ttieħdu qabel. Aħna għandna nkunu iktar konxi, għandna nkunu iktar responsabbli. U għasosna wkoll li fin-normalità l-ġdida min iħaddem għandu jieħu in konsiderazzjoni illi fejn jistgħu l-impjegati jibqgħu jaħdmu fuq bażi ta' teleworking.